L-Assoċjazzjoni l-Imħalfin u l-Maġistrati ta' Malta tinsab ferm imħasba dwar il-fatt li minħabba l-volum kbir ta' xogħol fil-qorti jeħtieġ investiment ferm akbar fin-numri ta' ġudikanti minn dak li qed jipproponi l-Gvern. Dan apparti l-bżonn ta' staff imħarreġ flimkien ma' għodda adekwata sabiex is-sitwazzjoni fil-qrati titjieb b'mod visibbli. Din is-sejħa diretta saret permezz ta' stqarrija ibsa maħruġa mill-imħalfin u l-Maġistrati fid-dawl tal-fatt li l-Gvern ħabbar li ser joħroġ sejħa għal 4 imħalfin ġodda. Net News ħa reazzjoni tal-Ministru tal-Ġustizzja Edward Zamit Lewis dwar din iċ-ċanfira ibsa lil gvern min-naħa tal-ġudikanti. Bil-Ministru jwieġeb li ċ-ċanfira ħadha b'mod pożittiv. L-ineffiċjenza tolqot lill-ċittadini tagħna u l-istess ineffiċjenza qed toħloq inġustizzju. Allura il-qajt jiena ħadtu pożittiv ħafna dak li qalu l-Assoċjazzjoni tal-Ġudikatura. Edward Zamit Lewis kien kostret jammetti li għatfadal ħafna xi jsir fil-mod kif jaħdmu il-qrati. Hemm in the pipeline liġijiet oħra li se jiġu proposti. Fl-istqarrija tagħhom l-imħalfin u l-maġistrati fakru li l-Gvern li fil-preżent f'Malta hawn nofs in-numru ta' ġudikanti meħtieġa għal kull 100,000 persuna meta paragunata ma' pajjiżi oħra fl-Ewropa. Dan minkejja li x-xogħol fil-qrati għad jiddejjem jiżdied fil-kwalità u l-kwantità tiegħu. Bil-ġudikanti insistu li din il-problema bażika qatt ma ġiet riżolta. L-Assoċjazzjoni fakret ukoll li parti sostanzjali mix-xogħol tal-ġudikanti ma jsirx fl-awli u għalhekk ma jidhirx minn għajnejn in-nies għaliex dawn iqattaw sigħat sħaħ fil-privat jistudjaw kawżi u jiktbu s-sentenzi. L-Assoċjazzjoni saħqet li huwa inutli li jiżdiedu n-numru ta' ġudikanti fil-qorti jekk imbagħad ma jingħatawx in-nies u l-għodda sabiex ikunu jistgħu joperaw b'mod aktar effiċjenti.